tal-irdu tar nidani ze u x-xemx tal-waqtu rabt il-jimmoddija u qed intilef wara xejn tħuf ġol bliet insejt il-wied li ħallejtej tal-fejn Franċis u l-plejju sataru bebri ħallas il-tan-nahar wasir l-enebni b'dilċemx fl-arja savja ma dak l-labex qalb l-irmil bis tkun fejn tkun hemm fuq l-irdum għadni narak minn ġolwi kun meta rriħi venven u nara l-gawiti kun meta l-ħrif jimirħu jew meta il-frott isir narak bħal dan ix-xejjer fajla ħelwa tal-irdum min jaf x'ġelek tmur fejn qiegħda tkun illum għaliex qed tistaħbar tfajla tal-irdum wiċċek tilef lewnu sar maskra kulur sakemm tiġba u meta żifna tistordi lejn l-irdum mur tir bħala sfur fil-wied inkun mistenni kull meta rriħi venven u nara l-gawiti kull meta l-ħrif jimirħu jew meta l-frott isir narak bħal dan ix-xejjer tfajla ħelwa tal-irdum min jaf x'ġelek tmur fejn qiegħda tkun illum narak